U kif wetkom ħanalaq ma' Matteus Grasso. Kif inti, Matteus? Nirringrazzjak, tajjeb ħafna. Tider tajjeb. Tħossa xejn. Isħana, hawnhekk għandkom lejsi ġifieri. Vera. Prosit. Fuq xi xan nitkellmu llum. Illum ħanitkellmu kif ħadd tħossok tider u tiffunzjona aktar żagħżugħ milli inti. Jaqblu ma' xulxin ta' għax jekk tħossok tajjeb għax qed tidher tajjeb ħad tiffunzjona aħjar. Chain reaction, eżatt. U mhux ħadd tkellem la fuq ix-xar, la fuq id-dwiefer, laqas fuq il-ġilda, għax mhux is-settur tiegħi. Imma apparti dawk, għax ovvja ma tistax dawk tħallihom barra. Isibu illi min jagħmel exercises dak li jgħidulhom weight training, resistance training, strength training. U min qed jisma'na jgħid da fuq xi titkellem illum qed jitkellem xi lingwa. M'huwa xejn ta' barra minn hawn ħlief bażikament movimenti sempliċi illi aħna nistgħu nagħmlu kemm mingħajr ebda resistenza. Jiġifieri pereżempju jistaqsi ikollna xejn f'idejna, jew inkella l-aħjar jekk mid-dar, eżempju, qed nużaw xi fliexken, qed nużaw pereżempju xi żewġ lanet, mhux lanet hawn xejdulhom, tal-handles tad-detergent. Ikollok handle naqra partikolari. L-għandha naħseb tiġi xorta di. Jew fliexkun. Fliexkun. U nistgħu nagħmlu movimenti pereżempju sempliċi. L-importanti jkollok bilanċ, ġifieri jkollok it-tnejn l-istess. Eżatt. U dat tip ta' movimenti illi inti qed tħaddem idejk jew saqajk jew il-patata jew qed fejn qed tħaddem bir-reżistenza, isibu l-ħajbnilek dak li bl-Ingliż jgħidulu youthful hormone profile. Jiġifieri, iktar ma jgħaddi żmien illi inti qed tagħmel dat tip ta' exercise, meta jistudjawlek il-hormones, ħajsibu l-hormones jixbħu ħafna iktar li tagħmlu żagħżugħ milli tagħmlu tal-żagħżugħ. Ibqa' żagħżugħ. Issa, pereżempju, ġieli semmejna anke hawnhekk fejn tidħol il-menopawża, hemm l-estrogen. L-irġiel iktar ma jikbru fl-età, iktar b'mod naturali inaqsu minn dak li jgħidulu testosteron. Il-kol magħrufin għalihom l-irġiel meta jkunu qed jikbru kemm ikollhom testosteron għoli, ġement il-ġuventur. Iżda tkun tista' diffiċli tikkontrolla anke l-behavior minħabba t-testosteron li tkun qiegħda ma' kollhom kien insomma. U waqt illi meta tikber mhux ħaderġa' tiġi daqshekk bla kontroll, jgħidula hekk, però ittejjeb anke t-testosteron tiegħek. Jiġifieri ġieli jsibu anke min illi jkun kważi ma baqax fertili u grazzi għal dat tip ta' training li jerġa' jiġi aktar fertili. Tajjeb kemm nisa u kemm irġiel. Fil-fatt niltaqa' anke ma' tobba illi jgħiduli jiena apparti li nħobb nibgħat lin-nies holiday ħalli naqsu mill-kortizol mill-istress. Nibgħathom ma' training għax bit-testosteron li jiġi iktar regolat. Bl-estrogen li jiġi aktar irregolat ukoll. U anka bl-insulina, dik kemm il-darba semmejniha, tajjeb illi aħna meta ħanamlu tip ta' exercise bħal fasting ħajġi effett simili. Ħaniġu aktar tolleranti għall-insulina, jiġifieri aħna inqas ħanżidu ċans, jiġifieri ħanamlu aktar effett, inqas ħajkun hemm probabilità illi inżommu ix-xaħam. Tajjeb, u dak xej wassal. Nafu wkoll illi ġieli kollu ikun hemm problemi ta' nuqqas ta' fertilità, eċetera, anke minħabba xaħam żejjed. Mhux hekk? Dik ukoll ħatepi ċans dak li jkun anke jkun aktar ċans ta' jekk il-bambin irid ta' xewqat li jkollu. Issa, qed nitkellmu fuq il-hormones. Ma nistgħux ma nsemmux id-dera. Jekk inti persuna tajjeb ħanaqbad miegħek sef, tagħmel l-exercise regolari, għandek ċertu shape, għandek il-posture tajba, għandek il-qada tajba, bla ma trid. Bla ma trid. Għaxin il-posture ta' noqgħod naqra dar importanti. Illi bla ma trid, bil-ewwel anke ħadd der iżgħar u ħadd tħossok iżgħar. Jiġifieri anke din nixtieqhom jippruvawha mid-dar jekk iridu. Jekk aħna sempliċiment nagħmlu wara ta' saqajna il-heels l-arqub bil-Malti dik. Jekk noqgħod bl-arqub jiena dritt mal-ħajt tal-imod li anke rasi qed imiss mal-ħajt, mill-ewwel ħatibda l-burdata. Isibu illi għax sempliċement l-ispina tiegħek dritt tajta. Veru, ta' ħassejtek aħjar, tidher aħjar u ħaġa ġib l-oħra. Tajjeb ġifieri wieħed mill-aqwa psikologi li jeżistu, motivator, eċetera, jismu Tony Robbins dan, da dajlu magħruf snin kbar ġifieri. Illi da fil-nies ikunu kwieti fl-jaqbel għaqdu ċaxpu. U inti anke jekk m'għandekx raġuni għalfejn jiċċabċab. Aw Malta jgħidulek isek iblaħ, tajjeb? Contagious, contagious. Fil-verità, meta inti anke l-ebda raġuni taqbad tagħmel movimenti li jferħuk, ħadd tifraħ. Serotonin ħiet itlalek. Dik ukoll, dik bl-exercise serotonin kemm ħadd itjib ukoll. Mela, jekk qed tħossu aktar kuntent, jekk qed tidher aħjar, jekk minn ġewwa qed taħdem aħjar, bla ma trid ħadd tkun iktar żagħżugħ. Però mhux biss. Meta aħna b'dak tip ta' training qed inżidu it-toning, dak it-toning ħajżommilna il-metabolizmu għoli. Biex bekk anke naffordjaw, ara kemm sabiħa di Stef. Iktar ma nikbru, inqas inkunu naffordjaw li niklu,
Anzi, pjuttost in-natura di natura tibda tnaqqaslek inti l-update. Però anka min imur xi holiday, jew min iħobb jkoll daqsxejn aktar. Għax qed tagħmel dat tip ta' training, għax inti l-metabolizmu qed iżommu għoli, ħadd innota illi m'intix qed titqawwa daqs meta jew bħal meta ma tkunx tagħmel dat tip ta' training. Għax jaħraq iktar malajr. Għax inti isek għandek dak l-apparat li fil-verta mu apparat xejn huwa biċċa laħam illi inti għandek ma' ġismek kollu grazzi għal dak it-toning li qed iżżid biżmien. Illi dan ħajbqa' jaħdimlek anka matul l-irqad. Mela għal xejn noqogħdu nibsu ċertu arloġġi li jgħid li b'dan il-workout għamilt 200 kalorija, illum 300. Għax fil-verità mhux kemm taħraq dak il-ħin l-aktar li jgħod. Inti x'inti tagħmel bħala exercise ħalli hu jibqa' jaħraqlek anka matul il-lejl. Taf li dejjaqni dak kien jiena qatt ma qaqqas li kieku għandi bżonn għax nara ħajqabdek ċertu stress u tension. Jiġifieri inti ma lħaqthomx illum inħoss illi ovvjament il-ġisem hekk titfgħu taħt stress u tension dawn l-affarijiet kollha li qed issemmi inti kollha se jonqsu. 100%. Għax l-istress huwa l-ikbar killer tal-bniedem. Naqbel miegħek u jiena fil-fattika ma ħobbix laqqas għar minn hekk ħanati parir. Jiena nara nies li qed jagħmlu training u b'daħlitilhom koll. Ejwa saħħa m'għandekx il-mobile fuqek, ħadd ħallih idoqlok minn fuq l-arloġġ. Tkun qed tieħdu miegħek kull imkien, veru. Għandek nofsi għalik jaħasra, għamlu tisserb xi ħaġa. Mid-darba u elf. Parole sante. Jekk inti xogħolok tabib jew inti xi emergency profession, nifhem u ejja. Tibqa' xogħol. Imma l-bqija ħallihom jistennew in-nies. Mhux hekk. Għandek nofsi għalik. Għax kif qed ngħidu kif qed tajjeb ħafna inti Stef, jekk ħadd tkun moħħok iktar ħadd istressja ruħek. Eżatt. Ara naqra qasandi nofsi għalija jien. ħad iġġenna. U ma jsostnik xejn, l-exercise ma tkun qed tagħmel sew, l-anki jekk tiekol ma jsostnikx sew l-ikel, jiġifieri għandek repercussion. 100%, ġifieri jiena naf li kuna ħafna nies jarawk ukoll Stef, ħa nagħtihom parir, ma jiklux waqt li qed jaraw il-programm. U ħanejt għalfejn. Għax jekk inti qed tiekol qed tara l-programm, laqqas ġismek moħħok mhu jirreġistra kemm qed tiekol u x'inti. Ma jikkonċentrax fuq l-ikel. Xejn, u lar fosthom daw illi jkollok xi kaxxa musa qota nagħmel reklami ta' xiex, jew xi vażett u inti tibda nieżel. Waqt li qed tara l-Stef, tajjeb, ara x'għamilt bidi, u il-periklu l-ikbar ta' dawn l-affarijiet li huma mimlija zokkor huwa illi ġisimna laqqas jgħidlek intlejt. Ikollok aptit aktar u aktar. Waqt li kieku pereżempju jien naf għandhom xi felli kbir dulli għatejt kemm għandhom nikol minna, ħanieħu naqra break. It-zokkor laqqas għandu sinjal li jagħti lil-moħħ li kiel biżejjed. Kważi rridu niddardru. Għalhekk ħażin it-tnaqqir. Għalhekk ħażin it-tnaqqir ukoll u tnaqqir quddiem it-television. U anything, ġifieri inti it-television huwa aktar tradizzjonali x'qiegħdkom da bil-qiegħda tnaqqaru qed tara. L-ar, insomma. Issa, it-zokkor ukoll x'jagħmel? It-zokkor ħajxejjaħna. Jiena ma nafx professjonist wieħed illi jgħidlek għall-professjoni tiegħi kemm huwa ħered tieħu zokkor. Il-gajni? Le. Il-coach ta' training, le, il-nutritionist, le, il-dentist, le. Mem lebda raġuni li fal daqxej ftit sekondi fuq l-sin li nieħdu t-sokkor. Imma nifhem ħafna. Għax huwa addictive daqs ċertu hard drugs jgħidulhom. Ġifieri kif hemm ċertu addictions fuq ċertu drogi, il-zokkor. Il-zokkor huwa xi ħaġa li ssiba kważi kullum kien u mhijiex kontrollata. Imma l-kol nafu li by the 2030 l-2030 wieħed minn kull 3 Maltin huwa smat li ħajkun mhux naqra żaqta naqra ċiċċa obeżi. U l-obeżi qed ngħidu. Problemi ta' pressjoni, diabete, mar tal-qalb, barra minn kulħadd anke dak li kraħ, ħalli ma qgħodux insemmuk ċirkolazzjoni, u qabel ma issemma kwalunkwe virus anke u Malta, diġà kellna problema ta' starijiet full. Mela jekk aħna wieħed minn kull tlieta ħajkun obeżi. X'inhu r-riskju? Ħanobqgħu ċiċċibeq. Allarmanti din. Allarmanti immens, ġifieri. U jiena li ninkwitani għal dal-pajjiż illi irdu naslu fis-sitwazzjoni biex nagħmlu xi ħaġa. Il-koll nafu illi zokkor huwa number one enemy, u sa qed nara kampanji ta' qed nieħu pjaċir ngħid ara bdejna minn xi. Però jrid ikun hemm xi ħaġa isma' bħal pereżempju ngħidu aħna li jiġi inċentivat l-ikel naturali. Mhux qed ngħid nollu aktar mill-diġà huwa għoli ċertu ikel ta' ikel ieħor, ħallih dak li jkun fil-libertà. Għandu l-għażla jekk irid illi jekk irid imur għal dak l-ikel forsi mqarta kull darba kull nhar ta' ħadd jieħu xi ġelat, għallih daqshekk. Imma li kelli tant jagħmlilna ġid ejn inċentivawh. Ħalli dak li jkun biżmien jibda japprezza u jħoss kemm iħossu aħjar u kemm jidher aħjar u kemm saħħtu tkun aħjar bikel naturali. Tajjeb, għax dan ukoll. Ħajġenna nħossuna, nidru u anka niffunzjonaw aktar żgħażagħ. Holistiku. Li ma semmejx biss kważi ħarbit li minn rasi Stef, illi għax daw il-movimenti b'da training li qed ngħidu qegħdin jinvolvu movimenti li inti anke qed tagħmel fil-ħajja ta' kuljum, jien naf qed iġġor xi ħaġa miegħek, qed għandel xi ħaġa mill-art, qed titbaxxa u tiela. Mela inti fil-ħajja ta' kuljum għat-tul ta' żmien anka meta tkun anzjan jew anzjana,
ħajbqa' jnexxielek tagħmilhom. U hawnhekk għandi appell. L-aktar nies li għandhom bżonn dat tip ta' training mhux iż-żgħar, avolja kemm importanti għalihom ukoll. Ngħidlek xi ħaġa fuq iż-żgħar. L-aktar li għandhom bżonn huwa l-kbar. L-ironija hija qatt għandi żmien jien, u issa miltu żmieni. Iktar ma nikbru, iktar għandna bżonn minn dat tip ta' exercise, jista' jsir anke minn bil-qiegħda, jista' jsir anke minn ġos sodda, jista' jsir anke minn ma jistax joħroġ mid-dar, m'hemm skuża. Dak li kun ħajdlu jfittex, kulħadd għandu mobile illum, weight training, jew inkella resistance training, jew strength training, ibda mqar naqra mid-dar, jekk ma tistax toħroġ mid-dar. Idealment dejjem ikun hemm coach li ħajarak, li qed tarak, forsi jkun hemm nies oħra li qed jagħmluha miegħek, eċetera. Kont tgħidli xi ħaġa fuq iż-żgħar. Illum tal-imaw, Matteo, jiġifieri illum minn ma jriċu. Fuq iż-żgħar, aħna kif qed inti tajjeb għandna waħda mill-rati għolji tal-obeżità fosthom fit-tfal u xi ħaġa li verament tweġġani hija illi ħajja nsemmi l-pożittiv l-ewwel. Illi kell inbidel il-kampanji ta' kif nibatu tfal bil-lunches inbidel u vera nieħu pjaċir. Imma dik il-ħaġa li l-PE jiġi darba fil-ġimgħa u mbagħad jekk jasal il-prize day innaqru l-PE lesson biex ma nieħdux mill-lessons l-oħrajn. L-eżamijiet u l-lezzjonijiet akademiċi jridu jkunu. Imma jekk inti ma tkunx holistikament ibbilanċat u b'saħħtek, kif ħad tikkonċentra? Jekk inti obeżi u tiġi mdejjaq bik innifsek, kif irriduhom aħna tfal tagħna jkunu alert u jmorru konċentrati, l-exercise jagħmlek tkun iktar ikkonċentrat, tħossok iktar tajjeb mela ma naqruilhomx il-PE. L-tfal għaw skejjel unfortunately illi l-ewwel li ma titlaqija l-lezzjoni tal-PE. Jiena ħażit waħda miegħek u ngħidlek vera grazzi u proset. Mela hemm il-qawwa fl-edukazzjoni, dik li jedula bl-Ingliż the power of education. U hemm power oħra illi kważi qatt ma tissemma, the power of association. Jiena ma xiex ħan assoċja ċertu affarijiet. Mela pereżempju, jekk jiena ommi u missieri darrewni għal birthday għax mor tajjeb fl-eżamijiet, għax l-anniversarju tagħhom għax għandha l-birthday in-nanna, niklu l-imbarazz, jien ħan assoċja l-imbarazz ma' ċelebrazzjoni. Ma noħħix ħaj jitgħallem. Isma' irid inħossni sew bħal meta jiena niċċelebra. The power of association. Jekk minna ħal-oħra, li t-tifel ħanajdlu isma, per eżempju, jekk ħatmur tajjeb fl-eżami, jiena, għal-mod tal-kelma, ħanixtrilek ballun, ħanieħdok Disneyland, ħanieħdok sqallija. Qed nitalmu nagħmlu affarijiet li huma ħafna iktar taġit. Ejja nsejħulhom taġit, għax inti s-safar li tmur fil-kampanja, li titċaqlaq, li tilab, whatever. Milli qed inwedduhom jew qed nippruvaw nixtruhom, tajjeb jew qar minn hekk, għax diri tinsemmi, jekk toqgħod kwiet. Nieħdok dak ir-restorant partikolari. Jiġifieri biex it-tifel joqgħod kwiet intik il-ħelu, jiġifieri il-ħelu huwa xi ħaġa illi tittirbaħ. Allura dejjem inżommuhom għax kultant. Mhux ħaġa fuq pedestal, jekk toqgħod kwiet intik il-ħelu. Diki. Il-mentalità tittinbidel. Il-mentalità l-ewwel net ħelu ġieli semmejta miegħek di, huwa xi kelb gustus xi tifel xi tifla tgħidilha ħelu jew ħelwa. Dak ngħidulu zokkor. Għax it-zokkor għandu reputazzjoni ħażina. U dak mhuwiex ħelu, dak huwa zokkor. Dak li kelli għandek hemm, it-zokkor miżjud, aħna bdejna nsejħulu ħelu. Tajjeb, qar minn hekk. Inti semmejta tajjeb. Hemm min pereżempju jgħidlek għandek kastik, għamel il-push-ups. Il-push-ups kastik. Il-push-ups qed isaħħuk qed ituk is-saħħa. Hija misconception, hija xi ħaġa li forsi anki meta tkun qed titrenja, forsi n-nies li iktar jisibuha diffiċli biex jagħmlu allura imma dik hi l-state of mind, huwa l-mod ta' kif tħares lejn l-oġġett li jrid jinbidel. Il-label, l-association, il-push-up kastik, it-sokkor li qed jikkrea dal-problemi kollha li hawn f'wiċċ id-dinja, dak ir-rigal. Irridu naħseb nerġgħu unwind u kollox jibda minn tfal. Mela jekk it-tifel ħanderrieħ illi bħala rigal ħajħu zokkor, mela jgħid li dan ħajbqa' jfittex it-zokkor għal kuntentizza. It-zokkor bħal dawk il-hard drugs jekk jiena drajta daħlet fis-sistema aktar diffiċli biex noħroġ minnu. Allura li t-tifel it-tifla tiegħek qed nagħmlu diffiċli. U dol kol nafu. Da tfal, it-tfal isiru adolescenti. U bad nibdew. Dik abbulijat neħabba fek, dik abbulijat neħabba fek. Qatt ma qed ngħid illi huwa sew. Laqa xej. Imma jekk huma fajt nista' nikkontrollhom. Jekk jiena hemm ċertu issues li nista' ma nġibhomx fuqi. Mhux aħjar le issa jistgħu jaqbdu miegħek bħali fuq kun jomok. Għax anka jekk kun ma nafx grasso. Għax inti out of all surnames. Xi ħaġa li tfisser fett. Grasso. Xi ħaġa ħajkollok xi musmar wara widnejk. Xi ħaġa min irid isiblek ħajsiblek. Ġifieri dan mhux il-punt li qed ngħid
titkun perfetta biex ma jibbulijawk għax m'għandax taqsam xejn. Tajjeb, però x'qed ngħid? Illi dal-kol nafu, għajneħ kulħadd f'wiċċu u għaw dal-aħħar fid-dinja di ħafna political correctness. Ti toqgħod attent x'tajtu x'tagħmel jien daqsxejn l-oppost ieħor. U jiena nħobb ngħidu. U anke tmur interview, imma mhux ovvja. Jekk Steph Kirkop u Steph u ma tnej l-istess għandhom l-istess kwalifiċi. Jiena ħanażel lil persuna tidher aktar healthy, bubbly, anke l-insurance ħajjitolbok tibgħat test u ħatolli l-ek il-premium jew ma nafx jgħidulu. Veru. Għax għandek riskju iktar ta' martu, mhux ovvja. Mhux anke employer mela mhux anke l-interview, mhux anke fid-dating, mhux kollox jgħod. Qed ngħid li hu sewwa, qed ngħid li d-dinja hija magħmula. Dik hija realtà. Jiġifieri whether we like it or not, ma noqogħdux nistaħbew għax kulħadd, dik hija realtà u vera. Ngħidu għax mhux fer, isek bħal ma tgħid il-futbol mhux sew xi ħadd jiskorja fl-aħħar minuta jew tgħid dik parti mill-logħba. Daqshekk tista' tiġri hija possibilità. Matteo, ringrazzjak għax tiġi għaw imma dik l-enerġija, inti semmejt ħafna powers, il-power of determination u l-enerġija ara kemm grazzi għalik tagħmel. Iż-żożija jekk aħna nieħdu ħsieba, inti ħadibqa' dejjem enerġetiku tibqa' pożittiv kemm jista' jkun, imma rridu nirsistu għaliha għax hawn daw il-ħafna xkiel u dal-ħafna labeling illi nistgħu nevitawh. Eżatt. Proset, ringrazzjak minn qalbi. Ħafna, thank you. Grazzi malajr.